Spiritu Qudis tal-mulej, dawa lil-moħna, lil-qalbna bismik, kun għalina ser, milja ta' kull fer, għawi lil-ruħna mulej. Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-ard, fejja minna l-mard, fejja ħina mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ekħut l-eżis l-lum qegħdin nofru di l-Quddisa għal-Ruħ Salvu u Marija Galja. U llum qegħdin niċċelebraw il-festa tant kbira tal-Pentekoste, il-festa tal-Ispiritu Santu. Li din hi il-festa tagħna, il-festa tiegħi, il-festa tiegħek. Għaliex dan l-Ispirtu bħalma niżel fil-Knisja tal-bidu u minn nies imbeżżajn għamilhom xhieda, għamilhom verament dak li talab Ġesu il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja, hekk ukoll dan l-Ispirtu fina lest li jibdilna u jekk inħalluh aħna ukoll jinqeda bina l-ġid tal-oħrajn. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum, inti tqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwa bid-doni tal-Ispirtu fuq id-dinja kollha minn tarfa l-ieħor. U għamil issa wkoll li seħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara t-tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum l-Għid il-50, huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal ta' riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar u tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalem kien hemm xi lud, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli nstema' dan il-ħoss
inġabret kotra kbira. Il-koll imħawdin, għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bil-lisna tiegħu. Mibluwejn u mistaġbin bdew jgħidu, daw li kienu qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilea, mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien art welidu. Partin, Medin u Amelin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċesari, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nisemgħuha mixandru bl-ilsna tagħna, leġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi il-mulej, mulej Alla tiegħi int kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġġedded il-wiċċ tal-art. Jibqa' seħħ il-mulej għal dejjem, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għanja tiegħi għax jien fil-mulej il-għena tiegħi. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ħadd ma jista' jgħid Ġesu il-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem u wieħed u fih ħafna membri u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna l-koll kif tgħammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lut sew Griegi, sew il-sira sew ħielsa, imma l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Sekwenza. Spiritu Santu ejja fina, rax ta' dawl qaddis għatina, xerdu ħurfruħna mismewiet. U missier il-foqra tiegħek, inti ġġib id-doni miegħek, tagħti b'dawlek qalb l-uliet. Inti l-aqwa farax tagħna, fik kulena xħin tkun magħna, tħossok fewġa ħelwa ir-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wis rażżalna, mill-għajnejn tixxotta dmuħ. O daw l-ħini ta' qdusija, nitolbuk li bik mimlija, tkun id-dawl ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li jmexxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-emil. Naddaf kull fejn hemm midbajja, fejn hemm nixfa reġġa l-ħajja, lil miġruħ għatih fejqan. Rattafina l-ebusija, għati lil bnedmin bżulija, ejn fit-triq lil min beżan. Għati s-seba doni tiegħek, lil min jimxi fidil miegħek u li fik jistrieħ kull ħin. Għati l-kull virtu sabiħa, ħlas ta' salvazzjoni sħiħa, għati l-ġenna lit-tajbin. Amen. Alleluja.
Alleluja, alleluja. Ejja Spiritu Santu, imla qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija l-ewwel jum tal-ġimgħa meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżza fost il-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom: Islim għalikom. Kif qalek urihom idejhu ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Islim għalikom. Kif il-Missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qalek nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Jekk il-Vanġelu li għadna kemm qrajna u episodju moħud mill-Vanġelu ta' Ġwanni li jirrakkonta mument mill-qawmien ta' Ġesu, waħda mill-laqat li kellu Ġesu mad-dixxiepli tiegħu. U f'dan l-episodju Ġesu jagħtihom is-slim tiegħu, imbagħad jgħidilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. Hawnhekk indikana li waħda mill-missjonijiet il-kbar tal-Ispiritu Santu hija l-maħfra ta' dnubiet. U importanti li aħna nikkollaboraw ma' din il-grazzja tal-Ispiritu għax waħda mit-tentazzjonijiet il-kbar li l-ħażin jista' jagħmlilna ili jaqtalna qalbna. U jekk jien nibda naqta' qalbi, nibda nindubita lili nnifsi, nibda npoġġi xi ħaġa x'inhi bejni u bejn Alla, issa di xi ħaġa tista' tkun il-ħsieb, tista' tkun ħsieb fuq id-dnub, tista' tkun parti mill-karattru tiegħi, tista' tkun xi kompromess li ninsab fih. Jekk hemm dak l-ostaklu, l-Ispirtu ma jkunx jista' jaħdem. Allura x'ħin Ġesu tahom l-Ispirtu Santu, waħda mill-affarijiet il-kbar li jagħtina dan l-Ispirtu hi l-maħfra tad-dnubiet, u għalhekk qatt m'għandna nibżgħu nirrikorru lejn Alla. U li jiddur lejn Alla hi diġà don fih innifsu li xi drabi hemm bżonn ukoll, anzi dejjem hemm bżonn il-qawwa tal-Ispirtu. Għax mingħajr l-Ispirtu aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Issa jekk inħarsu lejn il-ħajja tagħna, ninnutaw li hemm ċertu affarijiet li għaddejjin sew u hemm oħrajn li donhom mhumiex sejrin daqshekk tajjeb. Hemm forsi xewqat, hemm xewqat li ninbidlu għall-aħjar, kemm fir-relazzjoni tagħna mal-Alla kif ukoll fir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn. U l-mistoqsija hi: imma jien x'nista' nagħmel f'dawn iċ-ċirkustanzi? Jista' jkolli aktar li jekk nagħmel l-impenn tiegħi u dan l-impenn ikun wieħed ħelti u mod kif jien nikkollabora mal-Ispiritu Santu. Jekk jien pereżempju ma nagħtix ħin għall-familja tiegħi u nara relazzjonijiet sejrin lura u mal-ewwel diffikultà naħrab jew intalla ħajt jew inġib ruħi b'ċertu mod bħala dominju u kontroll fuq l-oħrajn, dawk irid nagħmel l-isforz tiegħi biex inneħħihom. Però mill-banda l-oħra tkun l-Ispirtu biex jagħtina l-erf tiegħu li jenna nindunaw u l-qawwa tiegħu biex ninbidlu.
Issa dan l-Ispirtu ma jaħdimx f'daqqa fil-ħajja tagħna, imma jaħdem bil-mod il-mod. M'għandniex nippretendu li l-bidla ssir f'daqqa mill-lum għal-għada, jew li wieħed jifhem kollox f'daqqa. Fil-fatt Ġesu stess fil-Vanġelu qalilna darb'oħra li jien nixtieq ngħidilkom ħafna affarijiet, però ma nistax u jiġi l-Ispirtu Santu nibgħat fikom l-Ispirtu biex jgħallimkom u jfakkarkom dak kollu li jettilkom u biex jurina u jfakkarna dak li Ġesu ma lħaqx qalilna jew li aħna ma lħaqniex fimnieh. Fil-fatt intieħu l-istorja tas-salvazzjoni tibda mit-Testament il-Qadim, hemm żvilupp ta' għarfien ta' dan Alla. Issa dan l-iżvilupp ma jiddependix minn Alla, imma jiddependi minna l-bnedmin li hemm bżonn nidħlu fi proċess ta' konverżjoni biex ninbidlu bil-mod il-mod u biex nibdlu il-fehmiet tagħna. Pereżempju, hemm it-Testament Qadim kollu jindika li kellu jiġi l-Messija u dan il-Messija kellu jġib il-maħfra tad-dnubiet. Il-maħfra ta' dak li l-istorja jew il-Bibja tgħidilna l-istorja ta' Adam u Eva biex iġib il-ħelsien mid-dnub ta' Adam u Eva. Però biż-żmien daħlet l-idea bdew jifhmuha li dan kellu jkun Messija re. Ir-re li jeħlishom minn taħt il-poplu li kien qed jaħkimhom. Din kienet interpretazzjoni żbaljata, però huma mnuha. Però ma jfissirx li Alla kien qed jispira għal dik il-ħaġa. Però mbagħad bil-mod il-mod komplew jifhmu. Anke l-istess dixxipli kienu ma' Ġesu għal ħafna snin u bdew jifhmu l-affarijiet bil-mod il-mod. Jifhmu ħaġa mbagħad il-mulej jkompli jnebbahom u jifhmu l-affarijiet aħjar. Anke min għandu jitgħammed jekk hux illud biss jew kulħadd. Fil-qari li qrajna llum mill-Atti tal-Apostli kien hemm diġà indikazzjoni mill-bidu li x'inbdew jitkellmu fuq Ġesu kulħadd beda jifhimhom. Ma kienx hemm barrieri la ta' lingwa u laqqas ta' reliġjon. Però naraw l-istess kombattiment fl-Atti tal-Apostli wara dan l-episodju dan hu kapitlu 2 tal-Atti, però wara mbagħad tibda tidħol id-diffikultà bejn Pawlu, Pietru u d-dixxipli l-oħra li kellhom jagħmlu konċilju jekk għandhom jagħtu l-magħmudija lil dawk mhumiex lud. Jekk dawk li jikkonvertu mbagħad li mhumiex lud għandhom josservaw il-liġijiet tal-lud bħal mhijiex il-konċiżjoni. U l-Ispirtu ma jfissirx li kien żbaljat fil-bidu. Imma qed imexxihom pass pass inibbed idejat f'wieħed u f'idejat fl-ieħor biex imbagħad meta jħabbtuhom flimkien ir-rieda t'Alla tibqa' toħroġ. L-importanti kif juruna l-istess esperjenza tal-ewwel Knisja illi dawn l-idejat ma nżommuhomx għalin imma naqsmuhom mal-oħrajn biex ikomplu jippurifikaw ruħhom. U hawnhekk nidħlu wkoll imbagħad għat-tien qari mill-Littra San Pawl Apostolu Korintin fejn San Pawl ifakkarna li aħna kull wieħed waħda minna għandu rol speċifiku fil-Knisja. Allura importanti li jien ma nippruvax indoq it-tromba ta' ħaddieħor għax inkella nistona. Jien ma nippruvax inħares lejn l-oħrajn u nagħmel bħalhom għax il-vokazzjoni tagħhom mhijiex tiegħi. Imma li kull wieħed waħda minna jiskopri bil-mod il-mod Alla x'irid minnu. U xi ħaġa normalment ma tkunx xi ħaġa kbira ta' barra minn hawn, imma tkun li ngħix il-ħajja tiegħi f'sempliċità f'relazzjoni mal-Alla u mal-oħrajn, niġġieled kontrija nnifsi kontra d-diffikultajiet tiegħi biex hekk l-Ispirtu jaħdem bija kif iridu meta jrid. Nillibera lili nnifsi mill-ostakli biex inkun liberu li nagħmel ir-rieda t'Alla ħalli meta jonfoħ ir-riħ tal-Ispirtu
jieħodni fejn irritu, fil-ħin tiegħu u fi żmien tiegħu. Għalhekk jew nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja tiegħu biex dan l-Ispirtu li aħna l-koll irċevejna inkomplu nirċevuh u nkomplu niskopru bil-mod il-mod l-irwol partikolari tagħna fil-Knisja u fid-dinja li fija qegħdin ngħixu. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wissa nqum bil-wif għaw nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Nistinkom anke tqumu minn djarkom. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum minn Beliwis kont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandi jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fuq mill-profeti, fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mdija waħda għal mafta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-lewwiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tal-Eżis jew issa resqu talbna l-Missierna tas-sema li dejjem jismana. Mek nitolbuk Missier ħanin kompli jixħed l-Ispirtu qaddis tiegħek l-ewwel qabel kollox fuq il-Knisja tiegħek, fuq il-Papa, fuq l-isfijiet, fuq is-saċerdoti. Għatihom l-Ispirtu tal-qawwa. Għatihom l-Ispirtu tal-erf biex jindunaw bir-rieda tiegħek u l-qawwa biex jimxu skont ir-rieda tiegħek mingħajr kompromessi mad-dinja u mal-oħrajn. Mek nitolbuk għalina l-koll, għal kull familja. Ixħed fina l-Ispirtu qaddis tiegħek, mhux għal-ġid tagħna biss, imma l-ġid tal-oħrajn. Nitolbuk Missier ħanin nibgħat ukoll l-Ispirtu qaddis tiegħek fuq il-morda fuq kull min għaddej minn xi diffikultà. Għatihom dan l-Ispirtu ta' konsolazzjoni, ta' paċi f'qalbhom. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' m'ejdejk Mulej s-sagrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina Mulej li kif wedna ibnek l-Ispirtu Santi jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U fil-ħina tiegħek jarrafna l-verità kollha. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħħar lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr. Għax int biex ittemm il-misteru tal-għajt, illum għoġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom uliet adottivi tiegħek. U saħibtom ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu
fil-bidu tal-Knisja tal-ġnus kollha biex tarfu lill-Alla u waqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fi stqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġdulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex inkunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk għattilhom l-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobb sradlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ radrek il-ħajr birek tali d-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ifdek bnieda, b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien witluh glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid ħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħek u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu il-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja kollha tad-dinja. Il-qaddej tiegħek, il-Papa Franġisku, l-Isqof Marju u l-Ministri tiegħek kollha. Ilqa bit-tieba it-talbiet u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Għader mis-sirħanin l ulidek kollha kull fejn jinsabu u waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna l-mejtin għal dawk kollha li ħallew din id-dinja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna l-koll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Spiritu qaddis li ħlaqna, ejja lil moħħna u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla, li tieqaf dejjem magħna, ma jinħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int li tilleminija, tal-missier minnhom wieħed, fik bl-erf nilsna monija. Ixel bid-dawl is-sensi, kebbes li l-qlub li mħabba, u saħħaħ dan ġisimna, bil-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm li l-għadu, lilna biss li mexxina int biex nibqgħu id-deni meħlusin. Nagħmlu issa flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li int insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja tiegħek kollha. Ħares fija il-grazzja li tajta biex tibqa' dejjem jissaħħaħ fija id-don tal-Ispirtu li sawwaħt fuqha u jkattrilha il-frott tal-fidwa ta' dejjem, l-ikel spiritwali li bih tgħixna. Bi Kristu Sidna. Illum nirċievu barka speċjali għal dan id-don tal-Ispirtu f'jum il-Pentekoste. Il-mulej magħkom. Alla Missier id-dawl li llum oġbu jdawwa lid-dixxiepli bl-Ispirtu Santu li sawwa fuqhom, jagħtikom il-għena tal-barka tiegħu u kattarkom dejjem bid-doni tal-Ispirtu Santu. Amen. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-dixxiepli bil-qawwa tiegħu naddafkom minn kull ħażen u jimlikom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda, iwettaqkom sal-aħħar fl-ispirtu tal-fidi biex bija tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Ejjew issa nduru fuq Omna Marija, nkomplu nitolbu għallum biex bħalma hi kienet mad-dixxiepli hekk tkun magħna u titlob l-Ispirtu lil Ġesu mill-ġdid jibgħatilna l-Ispirtu tiegħu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u nbirek il-frott ta' ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. L-Ispiritu tal-mulej qed jistri fuqi. L-Ispiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħilja lil-fajrin, faraġ u slim, ħelsi lilim jasrin. L-Ispiritu tal-mulej qed jistri fuqi. Ħanati xhieda ħajja ta' twemini, jistifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li żbaħ aħbar jissaldna